Bidejja fuq qalba l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola qalet li hu d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista huma kburin li dejjem ħadmu għas-sewwa fil-Parlament Ewropew. F'dawn l-aħħar 5 snin Metsola flimkien mal-Europarlamentari David Casa u Francis Zamidimek ma tilfux okkażjoni waħda biex fil-Parlament Ewropew jaħdmu kontra pajjiżna u jħammġu isem Malta. Jiena bidejja fuq qalbi u b'responsabilità kbira ngħid li jiena u d-delegazzjoni sħiħa tal-Partit Nazzjonalista dejjem għażlet is-sewwa. U ta' dan jiena gburija. Meta indirizzat lil partitari nazzjonalisti fiż-Żejtun, Roberta Metsola għal darba tnejn qalet li hija gburija b'dak kollu li għamlet fil-Parlament Ewropew u li tifforma parti mill-Partit Nazzjonalista li jaħdem għas-sewwa. Għaliex jiena gburija li jiena nifforma parti minn partit li dejjem ħadem għal dak li huwa sewwa. U jekk terġa' tiġi eletta fil-Parlament Ewropew, Roberta Metsola se tkompli tiġġieled bis-saħħa fl-istituzzjonijiet Ewropej kontra Malta. Bħala kandidati tal-Partit Nazzjonalista kull min minna ikun elett fil-Parlament Ewropew li ser niġġieldu bis-saħħa. Min-naħa tiegħu il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija reġa' tilifha u nfexxjajjat u jappella lin-nazzjonalisti sabiex jivvutawlu. Fument ieħor isteriku Delija qabad jgħajjat quddiem il-partitari nazzjonalisti. Aw mill-lest li jqum li jitkellem illi jivvota. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.